Basically, fej jidħol dal-offert li semmejt. Għodux nerġaw nsemmuha għax anka semmihom jaqbdek ċertu nervi jaħsebu għada. Nista' waħna dew nindirizzawhom b'affarijiet naturalissimi l-ewwel qabel kollox l-irqad. Tajjeb, hawn min jgħidlek iż-żmien ifejja. Fil-verità taf xi jkun qed ifejja l-irqad. Mela min pereżempju jibati biex jorqod, trauma ixini serja kemm serja, jekk minħabba fiha le għax hemm ħafna fatturi ma jkunx qed jorqod sew, idu aktar biex joħroġ minna u ħajħoss ħafna tqal milli. Mela aħna l-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu naraw illi qabel ma norqdu naraw li qed nippreparaw ġisimna stess biex norqdu aħjar. Ma dik number one, ġieli semmejnihom ma ħansemmihom fuq, jekk jista' jkun norqdu fid-dlam ċappa, jekk jista' jkun di stramba kemm mistramba ma tgħidx kemm taffettwa nies Karl. Taf inti speċjalment fix-xitwa tkun motti inti u l-mara, inti u r-raġel, inti u l-partner, whatever. U hemm tendenza li iktar ma ovvjament noqogħdu nitkixfu, inti bla ma tidher inkxif terġa' tqom. Mela min hu very light sleeper, jekk jista' jkun anke jkollu isibu gvern tal-ieħu gvern tan-nirriq eħdieħ. Ħalli mhux b'waħda xaħat tinkixef u xaħat dan għax għandek min imbagħad diffiċli biex jerġa' jorqod. Biex tinsema tad-daħ imma l-min ikun frustrat biex jorqod ara kemm x'ismu. L-ar ħaġa nistgħu nagħmlu illi qabel ma norqdu. U jien naħseb qabel ma tkompli nista' nikklirja waħda fuq xi inti qed titkellem. Mela Karl qal li n-nervi, l-istress għax jien niċċaqlaq u nqumha. U jikxifni ħafna. Tagħtix iktar dettalji. Mela. Jikxifni għad. Programm ta' qabel id-disa. U x'jiġri? Ansjetà ma jtorqodx tajjeb. Mela Karl beda jgħid l-ansjetà, l-istress, in-nervi daw l-affarijiet jaffettwaw is-sistema tan-nervituri. U aħna bħala ġisem sħiħ is-sistema tan-nervituri għandha ħafna correlation ma' kif inħossuna, kemm għandna weight, jekk għandek enerġija, iva le, allura ħanittakiljaw l-istress. L-ewwel ħaġa, l-aktar ħaġa importanti hija l-irqad. U wara dik ħad iġi l-eżerċizzju. Mela, ħanaqsam punti oħra, l-ar ħaġa nistgħu nagħmlu qabel norqdu naraw xi ħaġa illi tistimulana. Jew xi film tal-biża, jew xi tbaqbieqa, dak jħallina b'ċertu adrenalina, ċertu grinta illi hija l-opposta l-irqad. Aħna l-irqad irridu nirrileksjaw. Mela tagħmel xi sija biex terġa' tikkalma u tneħħi l-adrenalina biex ikollok. Eżatt. Issa biex nibdew nixxiftjaw għal l-ikel u x-xorb, mela xorb idealissimu l-qabel norqdu jsibu li huwa l-kamomilla. Issa kwalunkwe ħaġa li ħansemmu llum dejjem nieħdu parir jew ta' tabib jew ta' pharmacist qabel ma ovvjament narawx l-aħjar għalina, speċjalment min jieħu l-mediċini min għandu kundizzjonijiet mediċi, dejjem jieħu parir għax hekk huwa l-aktar safe. Jekk ma tkunx qed tikol biżejjed, jista' jkun li l-irqad. Hemm min jgħidlek jekk inkun bil-ġuħ inqum ikun qed titnikol kull ma nara, hemm min jgħidlek jiena nistgħu nkun hemm li ma norqodx, nistgħu nkun vojt norqod, individwu. M'hemmx. Però li hemm huwa gwida li aħna idealment biex ma ntelfux l-irqad, nieklu l-aħħar ikla kbira, mhux qed ngħidu tisraq xi erba' kex u nazza, l-lu ħansammuhom minn nazz kombinazzjoni, qed ngħidu l-ikla kbira d-diner tipprova tħalli 3-4 sigħat bejn l-aħħar ikla u l-irqad għax għandek min anka itelfu mill-irqat ikun kieli kla kbira. Għandu jkollna ħin x'kien imor norqdu anki aħna l-adulti? Iva, fis-sens li hemm studji Karl illi juru li jekk torqod bejwet wara fl-istess ħin u tqum fl-istess ħin qed tipprogramma l-moħħok illi hu qed jipprepara għal fiex ħin ħadd tmur torqod. Jekk jista' jkun anke jkollok rutina tgħid training dejjem nagħmlu eżempju fit-talħin tal-ġurnata għax ġisimna tantu kapaċi u bravu Karl illi ikun jaf li daqġej training, allura jibda jipprepara kanka fis-sistema nervuża tiegħek. Ikun jaf li dal-waqt ġej l-irqad, mela jibda jippreparak ukoll. Mela inti tidħol f'rutina, tajjeb, bħalma tkun rutina tal-programm. Intom ma tagħmlux Facebook post filgħodu tajdu, isma' ħej llum il-programm ħanibdew fil-11 ta' filgħodu. Jiġi għadaw tajdu, isma' ħej il-programm l-oħra nibdew fis-sija, le għandi schedule. Mela kif għandek schedule biex tipprepara l-programm, hekk ukoll ġismek jista' jipprepara ka training u jipprepara għall-irqad. Norqdu bejwet uħor fl-istess ħin u nqumu fl-istess ħin. Kemm il-darba nistgħu fil-ġimgħa, għax ovvjament jekk pereżempju ħriġna